Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li l-Partit Laburista huwa d-dar naturali tal-poplu. F'diskors fuq il-Konferenza Ġenerali Straordinarja bit-tema il-ġid tal-Maltin, il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista kompla jiġġedded, jissaħħaħ u jħares iffukat lejn ġejjieni. Il-Prim Ministru sostna li s-sena li għaddiet il-poplu bat messaġġ ċar li rrid li l-Partit Laburista fit-tmexxija iżda aħjar milli kien. Argumenta li l-Partit Laburista sema l-bżonnijiet tal-poplu u hija tiwieġeb għal prijoritajiet tagħhom. Irrefera l-bidliet li saru fl-istatus tal-Partit Laburista u argumenta li dawn se jsaħħu iktar il-Partit Laburista x'fost oħrajn se jagħtu vuċi iktar b'saħħitha lill-kumitati lokali. Sostna li biex il-Partit Laburista jkompli jissaħħaħ jeħtieġ li jkun f'pożizzjoni tajba ta' tmexxija. Hawnhekk kellem dwar dik li sejjaħ bħala konfużjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista li laqal mhuwiex kapaċi jagħti l-kontijiet tiegħu l-Kummissjoni Elettorali u li skontu għandu dejn ta' 35 miljun euro minkejja l-iskema li sejjaħ sigrita ta' ċedoli. Għal-Prim Ministru li kbar sfida li kellu qudiemu l-Partit Laburista kienet illi il-Gvern jieħu lill-pajjiż fil-livelli li jmiss. Hawnhekk semma l-viżjoni ġdida l-25 sena li ġejjin li qal għandha tliet anijiet ewlenin illi Malta tkun mal-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja fl-iżvilupp uman, li dħul medju tal-familji Maltin ikun terz iktar minn ta' familja medja Ewropea u li l-livell ta' sodisfazzjon fil-ħajja jkun mal-aqwa 5 fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal il-Partit Laburista għandu prinċipji sodi li jiddistingwuh u li qal serġgħu jkunu riflessi fil-budget illi jmiss. Fir-raba' budget minn 5 ta' din il-leġislatura se nkomplu nqasmu b'saħħa aktar minn qatt qabel. Stennew aktar żidiet fil-pensjonijiet, stennew aktar żidiet fi-children's allowance għax il-ġid ta' pajjiżna huwa bidritt il-ġid tal-Awċin u tal-Maltin kollha kemm huma. Għamel rendi konta l-iskemi li nataw il-Ministru l-ewwel proprjetà fosthom l-10,000 euro fuq 10 snin u l-iskema ġdida li min jixtri proprjetà effiċjenti fl-enerġija se jingħata għotja ta' bejn 4,500 euro u 9,000 euro fuq 3 snin. Hawnhekk il-Prim Ministru rimarka kif l-Oppożizzjoni hija maqtuwa mir-realtà u lanqas biss taf li l-miżura li jitneħħa l-bol fuq l-ewwel 200,000 euro tal-proprjetà mixtrija mill-first time buyers diġà gawdew minnha eluf ta' żgħażagħ. Dwar diskussjoni fuq l-eutanasja volontarja assistita, Dr. Abela qal li fil-waqt li l-pajjiż jeħtieġ li jkompli jinvesti fil-kura paljattiva u fl-aqwa mediċini, jeħtieġ issir diskussjoni dwar dan is-suġġett b'mod matur sabiex jittieħdu deċiżjonijiet meħtieġa.